Jiena Tony Sant, dawk li għandhom forsi fuq l-40 sena jafuni bħala preżentatur fuq il-radju jew nkella fuq it-television, però dawk li huma ta' eta iżgħar probabbli jafuni permezz tal-internet jew nkella anke f'deriet oħra fuq it-television aktar riċenti li huma marbutin mal-mużika. Naħseb li jekk ngħidu hekk għal min jien nkun qegħdin nbexqu tieqa lejn parti ta' min jien fil-verità meta tistaqsi lil xi ħadd inti min inti, fil-verità hemm il-kumplessità għax inti iktar minn ħaġa waħda. Stereotip hija kelma li nisimgħuha spiss, ħafna drabi nisimgħuha bl-Ingliż però stereotype. Aħna ta' ċertu età għandna ngħidu l-istereotipi. Stereotip huwa proprju dan li qed taraw issa, li qed taraw lili hawnhekk nitkellem qudiem it-television, nista' anke nħares lejkom hekk, dak forsi mhuwiex stereotip li nagħmel hekk. Imma li nibqa' hekk u nitkellem hekk huwa stereotip din il-veduta sabiħa warajja, imma minflok jien nista' ntikom verżjoni ta' kif mhux stereotip u naħseb li taraw stereotip. U billi taraw mhux stereotip, naħseb kun qiegħed ngħid aħjar jiena x'inhu huwa stereotip milli kieku kolli noqgħod nispjega x'inhu stereotip bil-kliem. Dan huwa mod mhux konvenzjonali jew nkella aħjar mhux stereotip ta' kif wieħed jitkellem fuq it-television. Malta l-istereotipi huma xi ħaġa li ngħixu bihom ħafna. Dak li jkun irid ikun bil-forsi jew ħaġa jew oħra. Ma jistax ikun jew mhux ħaġa jew mhux oħra. U din hija xi ħaġa li ġejja żmien. Inti biż-żmien però rajna li l-istereotipi jitferxu iktar. U flok forsi għandek jekk mhux dan huwa ieħor jaf ikun xi ħaġa oħra mija ħadu eżempju fil-futbol. Inti jekk tħobb il-futbol mistenni li inti jew jogħġbok Italjani jew jogħġbok l-Ingliżi. Dak huwa l-istereotip. Jekk inti jogħġbok pereżempju l-Kamerun jew nkella dak inti m'intix l-istereotip jew nkella jekk inti akkanit tal-futbol lokali, inti tħobb it-tim ta' jew minn fejn inti jew minn fejn hija l-familja tiegħek jew xi tim li minn dawk li jerbħu. Jekk inti tkun ngħidu aħna minn Taslima, imma minflok tkun akkanit tat-tim tal-futbol tal-Qormi, pereżempju, dak mhuwiex stereotip. Fil-fema tiegħi l-istereotipar huwa tajjeb biss meta jinforza xi ħaġa li hija pożittiva. Illi jekk inti tara xi ħadd tal-affarijiet tiegħu, inti tgħid dan huwa t-tip ta' bniedem kif ikun tal-affarijiet tiegħu. Però naħseb li fil-verità l-istereotipar mhuwiex daqshekk pożittiv. Ħalli nagħti eżempju prattiku anka kif anka semmejt aktar kmieni. Jiena huwa stereotip illi meta titkellem fuq it-television u qiegħed fix-xemx, inti ma tilbisx in-nuċċali tax-xemx. Allura jekk jiena nneħħi dan in-nuċċali u nerġa' nilbes in-nuċċali tax-xemx, mela jiena hekk ġejt illi m'iniex stereotip ta' xi ħadd illi qiegħed jitkellem fuq it-television kara tħokk imnieħrek hekk quddiem il-kamera, dak jew nkella fl-istess ħin huwa stereotip ta' xi ħadd li forsi ma jippurtax jew ta' parsi minn għalih kul. Allura jidher bin-nuċċali tax-xemx. Jiena naħseb li l-istereotipar diffiċli ikun xi ħaġa pożittiva, imma mhux assolutament impossibbli żgur. Fil-qasam tal-mużika, l-istereotipar ħafna drabi jintrabat mal-ġeneri tal-mużika. Allura jekk inti għandek pereżempju kantant tal-opera, illi huwa tenur, pereżempju bħal huwa Joseph Calleja, inti l-istereotip huwa li tistenna li dan dejjem ħajkanta l-opera. U meta dan joqrob lej stili oħra ta' mużika, inti dan tħoss li forsi mhuwiex tenur jinnaf kif qed tistennieh. Allura mhuwiex l-istereotip ta' tenur. Allura fil-verità dina forsi tista' taffettwah lil xi ħadd bħal dak, illi inti ma tistax toħroġ mill-ġeneru tiegħek, tuża l-vuċi tiegħek xorta b'mod jiġifieri li inti mħarreġ biex tagħmel, anka tuża t-talent tiegħek naturali tiegħek biex inti toħroġ minn dak li inti stereotipat li tagħmel. Le, tenur suppost ikun hekk. Ġifieri, tenur jista' jkanta il-heavy metal jekk irid għaliex. Jiena x-xena lokali fl-ispettaklu b'mod ġenerali, mhux biss fil-mużika, imma anke fil-qasam tax-xandir, fil-qasam tat-teatru, kreattività u arti oħra. Personalment rajt li saru ħafna żviluppi b'mod partikolari fit-teknoloġija u anke fil-firxa ta' materjali li hawn. Ma naħseb illi meta wieħed ikun makkes, ħanajtek, ġifieri ma jkunx qiegħed jgħix komdu, ikun iktar possibbli għalih illi jkrea għaliex għax nemmen illi dak in-nuqqas iġalek tikkrea aktar.
Allura ċertu kumditajiet li għandna llum, nemmen jien li speċjalment hawn Malta, qegħdin jażnu lill-artist. U din hija forsi xi ħaġa kontroversjali, imma din hija wara kollox l-opinjoni tiegħi. Fix-xogħol tiegħi bħala akademiku, kieku allura jiena weġibt il-mistoqsija int min int fil-bidu, minflok billi spjegajt dak li spjegajt ir-rabta tiegħi ma' Malta u r-rabta tiegħi ma' qasam tal-spettaklu, spjegajt illi jiena akademiku. Illi jiena bniedem illi direttur ta' riċerka f'Università fir-Renju Unit illi hemmhekk aħna nistudjaw fl-iskola tal-arti u l-medja ġdida. Emmekka il-mod ta' kif aħna immissu ma l-istereotipi huwa differenti ħafna. Għaliex? Għax l-istereotip huwa xi ħaġa li inti m'intix qed taħseb b'mod wiesa'. Mela aħna fit-tip ta' xogħol akademiku li nagħmlu, nippruvaw naħsbu b'mod wiesa' kemm jista' jkun li neliminaw allura dawn l-istereotipi biex nistgħu nfittxu mod ġdid tal-ħsieb. Issa jista' jkun li biż-żmien aħna noħolqu stereotipi ġodda wkoll. Imma l-importanti tal-anqas fix-xogħol tagħna bħala akademiċi illi aħna ma nibqgħux marbutin ma' dak l-istereotipi, li aħna nevolvu u nifmu x'hemm lilin minn dak li huwa ovvju.